Signori għawek t-tla u koll dik li għarra bati ġrija tal-program. Fdini l-raba ti ġrija għanna ti rezervata l zumel tal-Klassi Silver għawek bi n-numru 1 n l-LPIC 2 ċendel għandistak 3 ċibajro dirati bi numru 4 kobi s-selebre bi numru 5 sambat għanna Zimmer Skacċat bi n-numru 6 insibu l-Edgar Torres s-seba Demon Debra Bezvre 8 El Gusto bi n-numru 9 Amel Aldebolju 10 GB għan bi n-numru 11 Damiso li daħalmi l-Rezerva 12 ċekito di 3 fast and good, 14 gordin Quick kusittax 16 d'Orlando minn wek għanna il-bidu uffiċjali ta' din il-tiġrija, bidu tajjeb għal dawk li huwa il-Zimel de Monde la Bezvrel, ta' barra et jattakka l-xen de Landisak, jiprofa jħodlu l-kmand, il tġrija għawek pero Paul Gallia zom solidu fil kmant eh, vantagġatu kol minn fatt li jitlaq mal-naħa ta' ġewa tal-karotza tatlu, bil-numru 2 wara imur mill-ewer rodnigat permezz ta' l-pik il and et jibda bil-numru wieħed wara dawn un bat il balda kino mek permezz ta' dak li Amiral de Bolio de Monde la Besbres sadu filmik xu segwit minn naħatijaw minn dak il-zimel emmek ta' Raymond Xkembri Edgar Torres un bat f'dik il-kobiz seleb un ma man rejl il-zimel ta' xeris farruġa emmek el-gusto il-insa bħalissa madwar is seba pozizjon li Makobi ma' Kobi Seleb, isegwu f'dik għal-ordni mbaħt l-oħrajn fostom Fast and Good ta' Dilin Baldacchino, mid-debuttant da' Misso misju min sidu Alex Cortisa kif dawn is-swimel u l-ewwel 1000 metru ta' din kif stajtu tosservaw din kienet tiġrija fuq il-distanza ta' 2640 metru hawnhekk qed inkomplu naraw propju lil dawn il-parteċipanti li jaddu dejjem fdika l-ordni għal dar boħra tal-faċċata issa waslu biex jaffrontaw għal dar Bohra il-gurva tal-naħa tax-xelluk tagħna fejn hemmhekk xendilha nissa kadu dejjem fil-kmant għal dak li huwa Paul Gallia li sissa għadu jżomm il-kmant dejjem minn Demon de la Vesvre li jiġri dejjem mal naħa ta' barra tijaw fil-mikxuf un-baħt għanna f'dik l-ordni u kol zvimel oħrajn li komplu tilajn fostom u kol għanna zmimel għedin javvanzaw mal naħat ta' barra ed naraw għawek l-fast and good li għedin jiprofa jitla b'saħtu f'dan l-attak fl-axħar l-elf metru għara għedin jitella l-ċibajro dilatita Jeffrey kif u kol Gordon Quick meta dawn zvimel żmimel qed ikomplu nistgħu ngħidu hekk veloċità lejn il-leaders din doppju Dylan Baldacchino fast and good li samarru jaffjankaw emmek li xende la dissak ta' Paul Galea sissa pero għadu nissaw najdu tajje po solidu fil-lead el-pick segwi bħal del emmek nissaw najdu wek li zimel fil lid sissa għadu matelef lebda pass min dawk ta' uddimu unbat għanna emmek zimel uħrajn fosta ma debol joli issa għetin abes pero min naħata barra min attakki bħal muma ta', -mum ta Gordon Quick u e, zimel ċibajro e, dirati jek fissa għam Zimmel serja fronta l 450 metru ta' din il tiġrija xendel għand issa jgħat jintalab iżit il-ritmu dejjem taħt pressjoni ta' fast and good, rodni ta' għandu l-spazju emmek ħares ma' ta' u jistenna il-li ċedi xiftit iż-zimel ta' dilin baldakino xaħġa li sissa għada ma' verifikax ruħa xendel għand kollox sissa Paul Gallia jħares l u jistenna l-attakki ovjament minn waraħ issa E jitlob l-axħar sforz mizzimel tijaw me ta' sab l el -Pick għana barra Kobi Selebbu kol ġejf saħtu ikkun l-pekka il-li marfu u dim meta sab l-spazju fl-akħar 180 metru biex redd idne xinu jele pl-l-xen de l-landissak un-baħt Kobi Saleb jala fitijat pozizjoni min Gordon Quick u Zwimel Oħrajn Fostom emmek kenna u il l-Elgusto u propju l-Zimel ċekitto deġu pil li kull kienu edine jissiltu għal dak li propju l-pjazzamenti, Sengu li issira tal-pjazzamenti biex bekk, kif stajtu rebħa oħra għal dak li huwa Rodni Gatt fil-ġurnata tal-lum din id-darba biżiemel Erpek li segwa wara lider tulli li triq u bis sprint finali nexilu joħroġ rebbieħ. Rodni Gatt, nitolbuk u kolti fostna, nal darbora Rodni ta' suċessiħu għiljade kem akwistajt għawnek u kol permetz ta' L-Pik, l l-Rebħa u kol ta' L-Pik ġewa pajizna bidu ta' jepu kol għara l-karotza ta' il illi podġik tista' istatajt ma' ewwel l-fittini pozizjoni u mbaħt għattistenna l-ħin specialment lejla ħar biex ta' għamella t-taktijak. K'njem zimma li sej was-sanni u d-dimi, t-dija k'njem t-fas ta' i bħaliħu għon, u kxiftu laħħar minta' x El-pikku għazimma l-pito ġdijt malta kien fit telet ħagġa, pero zimma li u għaggħaftiħt ħanajdu għek dirittija għawnek diġarni x-iljuħu l ewwel rebħa. Ja' yeah, zimma l-konsistenti, zimma l-ċar, zimma l-tajja palaw, għandu x-xoffer fil-klassi Thank you. Rizultat uffiċali rebħa numru 1 Elpik, eh, mis juq minn fit-tini post numru 2 Xendel Andizak u Paolo Galia, fit-tillet post numru 4 Kobi Seleb u Kevin Azzopardi, fit-rebu post numru 14 Gordon Quick u Mark Dezira. Il-numru e 10 ras The official result of the fourth race, Class Silver, winner goes with number 1, El pick driven by Rodney Gutt, in an average time of 1.18 per kilometre, second number two, Shandalan Dizak and uh, Paul Gallia, third number four, Kobi Celeb and Kevin Azzopardi, fourth number 14, Gordon Quick and Mark Dezira, number 10, has been disqualified.